għal program bejnitna. Kif tafu dan huwa l-ewwel program tas-sena l-ġdida, għalhekk jixra illi natikom ix-xewqat tajba, imma jiena xtaqtom li jkunu xewqat daqsxejn speċjali. Fil-fatt, għandi mbiegħ hawnhekk fl-istudio xi ħbieb tiegħi illi se jagħtuna x-xewqat tajba kif jafuma. Għalhekk għandi gost ħafna illi nippreżentalkom lil Fredu Abela il-bamboccu u il-kitarristi ħbieb tiegħu illi huma Manuel Farnis, John Saliba minn Nadur Għawdex li huwa il-prim kitarrist u Publius Formosa. Jiena nsellmilkom u nagħtikom merħba għall-programm. Fredu, x'lest tgħidilna sabiħ? Mura l-għas tgħidx ħaġa fuq il-biliet u tid-darba fuq l-ewwel tas-sena biex nagħtu l-awguri bl-għana nilħabu għax nagħmlu l-awguri. Eddu mela jiena li naqgħod miegħek u noqogħdu nisimgħek. Thank you.
Acceptação, o grazie, Fredo, Manuel, John u Publius. Nirringrazzjakom u rinaqat magħkom f'dawn ix-xewqat sbieħ għall-iskola ta' Malta Għawdex.